Se jinbena f'Għawdex sptar akut ġdid li se jkun jessa' 400 pazjent, id-doppju tal-ammont ta' kemm jilqa' fih bħalissa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-bini ta' sptar ġdid f'Għawdex huwa parti minn investiment USA ta' 153 miljun euro bħala parti minn pjan ta' żvilupp u riġenerazzjoni tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Fit-tmiem konferenza l-aħbarijiet illi matura nataw id-dettalji dwar il-bini ta' sptar ġdid f'Għawdex, il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela spjega li s-servizzi fl-Isptar Mater Dei xorta waħda se jibqgħu jintużaw il-pazjenti f'Għawdex, speċjalment f'każijiet ta' emerġenza. Mhijiex il-viżjoni tal-Gvern li l-Isptar ta' Għawdex isir mini Mater Dei, u raġuni hi li hemm diversi speċjaliżmi li peress li l-gżira tagħna ma fiex daqshekk popolazzjoni u ikun impossibbli li noffru servizz eċċellenti f'dawn is-sitwazzjonijiet mhux komuni. Allura aħna dejjem nemmnu li ħajkun hemm bżonn is-sapport ta' Mater Dei u għalhekk irridu helipad ġewwa l-Isptar ta' Għawdex li ikun jista' jieħu l-pazjenti tagħna fil-bżonn malajr kemm jista' jkun mingħajr telfien ta' żmien. Il-Ministru Abela qal li se jinbena wkoll ċentru ġdid tal-anatomija u tas-CDAU maħsub għal tfal fil-bżonn u anki faċilità ġdida fejn tista' ssir ir-riċerka fost oħrajn. Apparti ċentru għal ħarsien ta' tfal se jinbena wkoll parkeġġ ta' diversi solari għal pazjenti u l-ħaddiema. Il-Ministru Abela qal li l-għanewlieni ta' dan il-pjan huwa li Għawdex ikollu infrastruttura medika moderna sabiex ikompli joffri servizz ta' kur tas-saħħa tal-ogħla livell f'Għawdex stess.